It-tnejn filgħodu marka kapitlu ġdid tal-bejja tal-Monti li qamu jarmaw fi triq ordinanza il-Belt Valletta minflok triq merkanti. Spikka sens ta' sodisfazzjon fost it-33 bejja tal-Monti li wara tant wedi minn gvernijiet preċedenti issa għandhom post aktar aċċessibbli minn fejn jistgħu jaqilgħu lejxin tagħhom biex huma wkoll irabbu l-familthom b'dinjità. Ġejtu għaliex? Ejja naqbel, iktar fil-qabda u hekk hemmhekk konna mitfunin fejn konna. Naħseb li hawnhekk imorru ħafna aħjar u mhu ħandejqu l-ħadd. Aħjar u kuntenti issa. Għax issa bħal speċi ġejna hawnhekk stabbli u mhux noqogħdu niċċaqalqu l-ħin kollu. Aħna fuq il-Monti dejjem iddiskutejna u dejjem sibna bibien magħluqa. Issa fl-aħħar iddiskutejna u wasalna f'kompromess qegħdin hawnhekk u qegħdin għall-qalbna ħafna. Għax hawnhekk kif tidħolu. Hawnhekk in-nies isebuk mill-ewwel. Ir-rilokazzjoni tal-Monti saret wara li l-Gvern ikkonsulta mal-bejja tal-Monti u l-partijiet ikkonċernati biex jinstab kompromess. Fost oħrajn fl-aħħar xhur il-Gvern ħareġ skema fost il-bejja tal-Monti fejn uħud ingħataw iċ-ċans jirtiraw qabel. Minn 74 bejjieħ 41 benefikaw minn din l-iskema tirtirar. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Investiment u l-Intrapriżi żgħar Chris Cardona fisser kif fl-aħħar dan il-Gvern kif kien imwiet wettaq ġustizzja mal-bejja tal-Monti. Le, fi żmien l-amministrazzjoni l-oħra naħseb li kien hemm attitudni differenti. Kien hemm attitudni fejn ma kinux jiġu diskussi mal-bejja tal-Monti, il-negozjati ma kinux qegħdin isiru, imma kien hemm biss teddida illi jitnoħħilhom il-post tagħhom, il-posta tagħhom fuq il-Monti. Ovvjament dan huwa gvern illi negozja magħhom, illi tkellem magħhom, illi semagħhom. Bħalissa dejn l-aħħar taħdidiet fuq id-disin tal-barkarelli tal-Monti. Id-disin se jkun wieħed li ħares u jżomm it-tradizzjoni tal-Monti ħaj u rilevanti għaż-żminijiet tal-lum. Il-barkarelli se jkunu ddisinjati b'mod li jikkumplementaw il-proġett tad-daħla tal-Belt Valletta, filwaqt li għaddejjin ukoll taħdidiet dwar kif il-Monti jista' jimxi aħjar. Hija rilokazzjoni mhux temporanja imma permanenti u qegħdin naraw issa wkoll ċertu teknikalitajiet bħal pereżempju l-parking tal-vannijiet illi ser ikun barra mill-Belt Valletta ġo post illi jkun komdu għalihom però fl-istess ħin ma jkunx ta' ostakolu għat-traffiku u ostakolu għall-kummerċ fil-belt. Ta' min jinnota li bil-Monti fi triq ordinanza triq merkanti waħda mill-isbaħ toroq fil-Belt Kapitali tagħna issa hija vojta mill-bejjija tal-Monti u tista' titgawda b'mod aħjar mill-pubbliku.